taxit وجوابت من فكسها كبيرة فارنفتو دخلت لأموري الرتيبن قلبي البين صهنو ديكلم فأيرا ماريا وجسو ديكي تاربيا Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja jomna tmur tagħmel it-tifkira San Stifnu l-ewwel martri. Kien l-ewwel wieħed li ħal martirju u ra l-bib is-sema jinfetħu għalih u daħal rebbieħ imżejjem bil-kuruna tal-glorja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marja dejjem Verġni, lill-anġel l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btana, int li jgħid fil-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Qudisja b'suffraġġju tal-mejtin Carmelo Haber u Lino Recupero. Aħna mnatu ġieħ lil San Stifnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema. Għatina l-grazzja mulej li nsiru nixbħuh u nitalmu inħobbu kolli l-edewwa kif talabu għal dawk li ħaqruh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad għamu xi ħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew jaħduha ma' Stifnu. Ma kellhomx ħila jqefulu għall-erf u għall-Ispirtu li bih kien jitkellem. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jeżżu snienhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. U qal, ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu il-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn iż-żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġġruh
huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' r-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubteħ u għajjad bl-ħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif għalhekk miet. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Fidejk, Mulej, jinnerħi ruħi. Fidejk, Mulej, jinnerħi ruħi. Kumblata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Inti blata u fortizza tiegħi. Ġie ismek mexxini u wassalni. Inwieġbu: Fidejk, Mulej, jinnerħi ruħi. Fidejk jinnerħi ruħi. Int teħlisni, Mulej. Alla tas-sewwa. Nifraħu nitenna t-tieba tiegħek. Int li rajt il-hemm tiegħi. Inwieġbu: Fidejk, Mulej, jinnerħi ruħi. Eħlisni minn jgħid l-edewwa u minn dawk li joħduha kontrija. Uri d-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek. Fit-tieba tiegħek eħlisni. Inwieġbu: Fidejk, Mulej, jinnerħi ruħi. Inhom bil-wif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Imbierek min ġej fisem il-mulej. Il-mulej walla u jdawwalna. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu għal l-apostli tiegħu: Għodu attenti mill-bnedmin, għax qatt jerħukom f'idejn il-qrati u jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom. Itellawkom quddiem gvernaturi u slati minħabba fiha biex tagħtu xhieda qudiemhom quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom tinkwetawx ruħkom kif sejrin titkellmu jew x'sejrin tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu xulxin għall-mewt u l-missier il-libnu u li tiqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dana jisalva. Din hi l-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir. Mela aħna il-proverbji ta' missirietna bil-Malti aħna ngħidu mill-miliet sa San Stefnu, jiġifieri xi ħaġa li ma ddumx. U dan għaliex l-għada tal-miliet il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-ewwel martri, San Stefnu. Fl-Atti tal-Apostli naqraw li dwar il-kuraġġ kbir li wera dan il-qaddis li kien dixxiplu ta' Ġesu u ta' xhieda quddiem kulħadd u ħall-martirju. U allura importanti ħafna li dan id-dixxiplu spiċċa imħaġġar. Mhux biss u talab ukoll biex inħaffirlu dak il-ġesti li kienu jagħmlulu, talab il-maħfra għalihom lill-mulej. U allura dan ifakkarna f'dawk li tassew li jħobbu l-mulej tagħna illi l-unur ta' Alla ma jċeduh lil ħadd kemm hija sabiħa li kull nisrani kieku jagħmel id-dmir tiegħu illi l-unur ta' Alla ma jċedih il-ħadd kieku m'hawnx il-ħażen illi hawn ħafna drabi jittajjeb jinħeba
u l-ħażin jiftaħar dak li messu jistħi jitkellem fuqu u ħadd ma jkellmu. Jekk aħna tassew nħobbu lil Ġesu, għandi jiddispeċina ħafna li l-unur ta' Alla qed jiġi infarrak imkisser jew ma jeżistix. U allura importanti dik is-sentenza li qalilna Kristu. Min jistħi jistqarni quddiem il-bnedmin, jien qatt nistħi nistqarru meta tidru quddiemu. Fija x'tifhem din is-sentenza? Fija x'tifhem? Aħna naqbżu wieħed lil ieħor għal missierek jew għal ommok jew għal xi membru minn tal-familja, naqbżu għalih mhux inħallu l-kulħadd jafex fuqu. Allura importanti ħafna mela nżommu f'moħħna l-onur ta' Alla avolja mbagħti m'għandi inċedih lil ħadd lil Alla biss. Bil-wieqfa. Ħuti Jeżis irroddu ħaj lill-Alla għax-xhieda mogħtija minn San Stefnu li bħal Kristu mitjaħfar l-edewa tiegħu u jitolbu u nitolbu u ngħidulu mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għad-djakni sabiex bħal San Stefnu ixandru li wara l-mewt hemm il-ħajja li fostant gideb teżisti l-verità u li fid-dlam hemm id-dawl nitolbu. Għal kull bniedem li jibati jassewwa sabiex bħal San Stefnu jħoss il-qrib tal-preżenza tal-Ispirtu qaddis tiegħek nitolbu mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għal ħutna mġarbin mill-mart u d-batija sabiex jħoss li huma membri ħajjin tal-ġisem ta' Kristu li huwa l-Knisja nitolbu mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għalina sabiex bħal San Stefnu naħfru lil minu ħati għalina nitolbu mulejjejn lil dawk li inti fdejt bibnek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla li minn fost il-ġnus kollha għażilt il-poplu ta' Iżrael sabiex jilqa' l-kelma tiegħek għat-tarb ta' San Stefnu għamli l-poplu tar-rab tal-qadima jasal jaraf f'dak li twilet għalina f'Betlehem, il-Messija li intibat Ġesu Kristu Sidna. Amen. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-sebħ tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ jimaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej daw l-offerti li l-lum bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek imqanqlin mit-tifkira glorjuża tal-martir ta' San Stefnu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien raddulek ħarbi Kristu Sidna. Biħillu nidda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna, għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Missier ħanin, miċ-ċokontan nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u birek daw l-offerti safja u qaddisa li aħna ġibna s-sakrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isivijiet kollha li jħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u rabti tagħhom miegħek, għal-jum aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talbi xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih il-Verġni Marija bla ma tifset ġbubita tat li d-dinja l-feddej. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostlu Marti tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-mert u it-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk Mulej l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-slim, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk l-offerta, għamil li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Hawn il-lejl qabel ma bata, ħajl ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missier li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' raddi l-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi li nħobbu u nadra.
danu il-misteru tal-fidi nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima, nadurawh. Għalek mulej aħna ministetijek u l-poplu għaddistijek. Aħna namlu dam tifkira tal-passjoni mqassa tal-istess ibnek Ġesu Kristu sidna, tal-qaw minn tiegħu mill-imwiet u tatlaw gloris tiegħu fis-sema. Nofru l-isteb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u slim, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sakrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sakrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej Alla tista' kollox. Għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, nintlebħu l-barka u grazzja tas-sema bi Kristu sidna. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqa binna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mammudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'daw kollha li huma minsija minn nieshom. Ħenna l-ħutna mejtin, għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostlu marti tiegħek Giovanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazzu, Alessandru, Marcellinu u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem.
خروف تalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddistijek. Eħlisni mneħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li bentalla li sar bniedem u ġejjammar fostna. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bik tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, jisri f'qalbi jotmi tiegħi. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadnek miegħi. Ħarstek ħelwa tihdi bdija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba.
Għallejtu għalla sema biex teħx fosti il-bnedmin, sir bnidew wieħed minna biex tibni li l-ħatjin, sir bnidem wieħed minna biex tibni li l-ħatjin. U bambin ċkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija, u Alla taħnina min kem dbatija d-dej, minħabba dawk li fdejt, min kem dbatija d-dej, minħabba dawk li fdejt. Lemħu kutredu l-kwikeb, xinraw tarbija far, imqeda fufti tiben, balli fqar fost il-fqar, imqeda fufti tiben, balli fqar fost il-fqar. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Inroddulek ħajr mulej tal-li tkattar fuqna l-ħina tiegħek għax inti salvana bit-twelid ta' ibnek u llum qiegħed ukoll timlina bil-ferħ fil-festa tal-martirju ta' San Stefnu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ninni Ġesu tiegħi, ninni ħatistri, ninni ħalli tinsa dwejja u luċi. O ja ħasra kemm batejna min xintlaqna min ġoddar, kem batejna inti u jiena wasalna f'danila. Inkantaw l-ninni la tibkix iżjed. ħaġa sabiħa llum l-inkantaw dal-innu tant sabiħ. Ninni la tibkix iżjed, ninni Ġesu bambin, ħallina l-biki għax aħna midimbin. Ejjew ja ħanġli mis-sema mija mija, ħdejna li ħalaqkom bambin ġewwa l-fiskija. Ninni la tibkix iżjed, ninni Ġesu bambin, ħallina l-biki għax aħna midimbin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.